Il-liċenzjar tal-Bennej imur lura 20 ta' snin u kien propju għalhekk li l-Gvern ra kif se jaġġorna din il-liċenzja sabiex tkun aktar konformi mal-industrija tal-lum il-ġurnata. L-avviż legali dwar il-liċenzja tal-Bennej issa se jkun qed jinqalam il-kodiċi tal-liġijiet tal-Pulizija u jiddaħħal fil-qafas tal-att li waqfet l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA. Bekk issa din l-awtorità se tieħu taħt il-kappa tagħha il-liċenzjar tal-Bennejja. Skont lat l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni ġiet assenjata biex twettaq u tieħu post il-funzjonijiet tal-Bord tal-Bennejja fil-waqt li tingħata s-seta li toħroġ liċenzji għal xogħol ta' kwalità iprem fl-industrija tal-kostruzzjoni. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat ukoll kif din il-liċenzja se tfisser pass il quddiem lejn aktar infurzar u responsabilità. Ġie spjegat kif din mhux biss tmur jitfid mal-liġi tal-liċenzjar tal-kuntratturi, iżda wkoll se ssaħħaħ il-liġi tal-liċenzjar tal-Bennej eżistenti. Tabbar ukoll li dawk bil-liċenzja se jżommuha u se jkollhom ukoll numru ta' korsijiet sabiex jaġġornaw ruhom ma' din l-industrija li kull ma jmur dejjem tevolvi. Dan minn barra twaqqif ta' kumitat magħmul minn 5 membri, 2 minnhom li jridu jkunu periti. Dwar dan tkellem aħjar il-Ministru għal xogħlijiet pubbliċi u l-ippjanar Stefan Zrinzo Azzoppardi. Il-liċenzja tal-Bennejja waħda li stabbilita għal diversi snin u kien hemm il-ħtieġa li din tiġi aġġornata biex tkun aktar rappreżentattiva għal ħtiġijiet tal-lum, apparti aġġornament leġislattiv din kif se tkun qiegħda tapplika u taħdem fid-dawl anke tal-liġi tal-kontratturi. Il-kap eżekuttiv iħda l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni spjega dawn it-tibdiliet aktar fid-dettall. Min għandu l-liċenzja jibqa' bil-liċenzja, min ma għandux liċenzja ħajkun hemm il-kumitat li llum diġà hemm kumitat, ħajkun hemm kumitat li jifhem iktar l-aħħar 40 sena kif inbidlu s-sistemi tal-bini u jagħtu eżamijiet relatati. L-applikanti rridu jkunu għalqu 18-il sena. Daw kollha interessati jistgħu jaċċessaw portal ta' konsultazzjoni pubblika fuq abbozz ta' avviż legali fuq www.konsultazzjoni.gov.mt filwaqt li s-sottomissjonijiet jistgħu jintbagħtu b'email fuq consultation.construction@gov.mt.